L-MUT li suppost tipproteġi lil ħaddiem ingħaqdet ma' min iħaddem u qed timmina lill-impjegati membri jew membri prospettivi tagħha. Hekk qal Graham Sansone, kap eżekuttiv tal-UPE Voice of the Workers, f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif fil-waqt li l-UPE ħarġet direttivi biex tipproteġi d-drittijiet tal-ħaddiema, l-MUT qed turi li tinsab f'konfoffa waħda mal-Gvern u li saret il-leminija tal-Ministru. Il-UPE ta' direttivi lil ħaddiema tagħha kif żviluppaw kwistjonijiet ta' ħlas lill-LSCs fost l-oħrajn, iżda b'reazzjoni għal dan l-MUT bagħtet ċirkolari li nxterdet fl-iskejjel kollha biex teħodha qatta bla ħabel kontra d-direttivi u saħansitra qalet li dawn huma illegali. Graham Sansone qal li ċ-ċirkolari tal-MUT ġiet iċċirkolata fl-iskejjel meta suppost iċ-ċirkolari li jduru fl-iskejjel iridu jgħaddu minn taħt idejn il-Ministeru. Dik iċ-ċirkolari mhux suppost inbatet fl-iskejjel. U hawnhekk juri il-collusion li hemm bejn l-MUT u bejn il-Ministeru li dawn fit waħda id flimkien qegħdin iħallu jippermettu xulxin jilagħbu tal-employer. Madankollu għal Sansone jidher li tal-MUT ingħataw permess biex idawru ċ-ċirkolari intiża biss biex tbeżza lil min qed isegwi d-direttivi. Stasejna wkoll il-kap eżekuttiv tal-UPE kif jista' jserraħ moħħ dawk il-ħaddiema li qed isegwu d-direttivi tagħhom. Ma tinserraħ moħħ il-membri tagħna. Id-direttivi huma legali, huma protetti f'kull ħin u f'kull moment u l-onus dejjem jaqa' fuq il-union u ma taqax inti fuq il-membru mod direttament. U qal li l-UPE se tibqa' tiddefendi lil ħaddiema u jekk l-abużi mill-management se jibqgħu jippersistu, il-UPE se tkun qed tieħu passi oħrajn ma' dawk li diġà qed tieħdu s'issa.